Il-Pulizija qalet li qed tirċievi numru ta' rapporti relatati ma' metodu ġdid ta' hacking fuq WhatsApp. Din l-iskam ġdida qed issir fuq l-app popolari tal-messaġġi WhatsApp u tibda billi persuna tirċievi messaġġ minn xi ħadd li tkun taf u jkun diġà ġie hacked. Il-messaġġ jitlob biex jintbagħat kodiċi li tkun irċevit il-persuna permezz ta' SMS. L-appell huwa biex ħadd ma jaqsam dan in-numru ma' ħadd u ċ-chats mingħand in-nies li jkunu ġew hacked jiġu ignorati. Din l-iskam hija l-aktar waħda riċenti minn sensiela ta' messaġġi qarrieqa li ilhom jintbatu snin bilan li persuni jaqgħu għalihom u jintbatu d-dettalji li jintalbu biex jibatu. F'intervista ma' One News, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa kien qal li r-rapporti ta' frodi online lill-Pulizija żdiedu b'10 darbiet f'10 snin bejn l-2011 u l-2021. Ġieli anke ntbagħtu emails qarrieqa f'isem il-Pulizija stess biex dak li jkun jaħseb li jkun qed jiġi kuntattjat mill-Pulizija u jħossu obbligat li jwieġeb il-messaġġi u l-emails lura. L-appell tal-Pulizija huwa dejjem biex dawn il-messaġġi jiġu ignorati u mħassra immedjatament. Il-pubbliku jista' dejjem jirrapporta dawn il-każijiet lis-sessjoni tas-cybercrime tal-Pulizija biex tingħata stampa aktar ċara ta' kemm hemm każijiet ta' kriminalità online.